Il-tradizzjoni tal-pellegrinaġġ reliġjuż tar-roti u l-muturi bdiet 62 sena ilu u tiddomina il-festa tal-Madonna tal-Grazzja f'Haz-Zabbar. Din is-sena ma naqsitx din it-tradizzjoni hekk kif eluf ta' persuni żgħar u kbar attendew il-pellegrinaġġ permezz tar-roti u l-muturi. Mal-wasla tar-roti lejn it-suntir tal-Knisja ta' Haz-Zabbar spikka van bl-inkwadru tal-Madonna tal-Grazzja u l-kant tal-Ave Marija. Fil-waqt li d-daqq tal-ħornijiet kontinwi u n-nies jieħdu ritratti ma wafqux. One News tkellem ma' persuni li parteċipaw f'dan il-pellegrinaġġ. Tajjeb ħafna li ġajt il-naxxiri għal sanu ħala nagħmel dan il-pellegrinaġġ li sentej sa ma nagħmlu u ħossli speċi iktar maqut mal-Madonna għax is-servikat tal-pellegrinaġġ dak huwa. Jiena xi ħaġa sabiħa li nagħmlu b'devozzjoni ilha disa darba din bir-rota u naħseb li bħala poplu mhux Zabbari biss imma anke bħala poplu Malti qed juri kemm verament devot ta' Marija. Din it-tieni darba u bħala vokazzjoni lejn il-Madonna tal-Grazzja jien Zabbarija ġifieri. Kemm ilek tagħmel? Din it-tieni darba. Għajjen, ma ħadd pjaċir ħafna. M'għaliex ħadd pjaċir. Għax nara kulħadd komunità hekk isuq ir-roti nħossni maqgħud nifamilja u xejn niċċaqalqu naqgħu wkoll. Tajjeb ħafna. U għaliex ġejt tagħmel dan il-pellegrinaġġ wara kollu? Biex għax inħobb ħafna lill-Madonna tal-Grazzja. L-għajta ta' Viva Santa Marija moħruġa minn fom il-kappillan ta' Haz-Zabbar għanqlet lin-nies preżenti u nfexxew f'ċabċipa. Il-kappillan birek lill-parteċipanti u qal li dan huwa pellegrinaġġ tan-nies li jemmnu u li matul il-pellegrinaġġ kien hemm magħhom Omna Marija.